Il-proġett ta' riġenerazzjoni tal-Promenade ta' Birzebbuġa jinsab f'fażi intensiva ta' implementazzjoni, b'xogħlijiet li qed jiffukaw primarjament fuq iż-żona ta' San Giorgio u l-madwar u titjib sostanzjali fl-infrastruttura u l-kwalità ambjentali tal-lokalità. Il-parti inizjali tal-intervent qed tindirizza s-servizzi pubbliċi fl-akwati, fosthom il-bdiet tas-sistema kollha ta' drenaġġ kif ukoll l-installazzjoni ta' infrastruttura moderna għad-dawl, l-ilma u t-telekomunikazzjoni. Dan il-proġett li jkopri l-medda twila mill-batterija ta' Ferretti fil-Qajjenza sal-pitch tal-water polo qed jiġi deskritt bħala intervent strateġiku ta' riġenerazzjoni urbana. Is-segretarju parlamentari responsabbli mix-xogħlijiet pubbliċi Omar Farrugia sostna li dan jirrappreżenta twettieq ta' impenn fit-tul lejn il-komunità, waqt li s-Sindku Scott Camilleri qal li l-proġett massiġġ qed jindirizza sfidi infrastrutturali li ilhom jakkumulaw snin twal. Ingħatu wkoll li fit-tieni stadju tal-proġett l-attenzjoni se ddur lejn il-pavimentar tal-Promenade u t-titjib tal-moll. Il-pjani inkludu l-użu ta' materjali li jservu bħal porfido u madum ta' kwalità għolja. Fl-istess waqt saru wkoll xogħlijiet ta' tiswija fuq ir-railing tal-Promenade ta' Witilbuni fejn saru ħsarat kbar minħabba l-maltempata ħeri, b'interventi ta' restawr strutturali u tisbieħ biex jerġa' jingħata karattru uniformi u sigur. Parti sinifikanti minn din il-fażi mistennija titlesta sal-aħħar ta' Ġunju, bil-bajja ta' San George terġa' ssir aċċessibbli f'kundizzjonijiet siguri matul is-sajf, anke jekk ċerti xogħlijiet se jkomplu.